Il-ħadd it-tajjeb, illum 7 ta' Mejju, il-ħames ħadd tal-Għid, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-parroċċa ta' Fleur de Lis. Jikkonċelebraw l-amministratur tal-parroċċa Dunderin Paċ u Patri Damjan Kakija. Bl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. Ħutijaj u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa f'dan il-ħames ħadd tal-Għid u nitolbu lil Mulej li jagħtina il-faraġġ u l-qawwa biex ngħixu l-ħajja tagħna fis-sliem. Inti triq li twassalna ant il-Missier, Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik, Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-ard lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naduk ġie, irrodulek ħajra l-glorja l-kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf t'Alla bil-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Inti qiegħed fuq l-yemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu.
fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekkel lilu nnifsu. Imla li l-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati għena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem, il-att tad-dixxipli kien qiegħed jiżdied. Għalhekk sart gergier mill-Lud Griegi kontra l-Lud. Għax derilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk it-tnax sejħu l-ġemma tad-dixxipli u qalulhom: mhux sewwa li aħna nħallu l-kelma tal-Alla biex naqdu fl-imwejjed. Mela l-aħwa, ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb u li huma mimlijin bl-ispirtu u bl-erf. U nħallu din il-ħidma f'idejhom. U aħna nagħtu ruħna għat-talb u għall-Ministeru tal-Kelma. Dan il-kliem oġob lill-ġemgħa kollha u għażlu lil Stiefnu, bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispiritu Santu, lil Filippu, lil Prokoru, lil Nikanor, lil Timon, lil Parmena u lil Nikola, prożelita minn Antjokja. Lil dawn resquhom quddiem l-Apostli li talbu u qegħdu idejhom fuqhom. U l-kelma tal-Alla kienet tinxtered dejjem aktar. Il-att ta' dixxipli kien jiżdied f'Ġerusalemm u kotra kbira ta' qassisin kienu joqogħdu għall-fidi. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna flimkien. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej, jixirqilhom ifaħruh in-nies sewwa. Faħru l-mulej bid-daqq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa b'10 kordi flimkien. Ħadkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Għax sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art flimkien. Ħadkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ flimkien. Ħadkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżjies, ersqu lejn il-mulej li hu dik il-ġebla ħajja li kienet imwarba mill-bennejja, imma magħżula minn Alla bħala ġebla għażiża. U intom ukoll bħal ġebel ħaj ibnew f'dar spiritwali, saċerdozju qaddis, biex toffru sagrifiċċji spiritwali li jogħġbu lill-Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Għax hekk hemm miktub fl-Iskrittura: jiena nqiegħed f'Sion ġebla tax-xewka, magħżula u għażiża, min jemmen fiha ma jkollux għax jitħawwad. Għalikom mela li temnu dan huwa ġieħ. Għal dawk li ma jemnux, din l-istess ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka.
ġebla ta' tiġrif u tfixkil. Tfixklu għax ma għadux għal-kelma ta' Alla. Għal dan kienu destinati. Imma intom ġens maħtur, saċerdozju irjali, nazzjon qaddiż, poplu li Alla kiseb għalih biex ixandru it-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej. Triq il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwad, emmnu f'Alla u emmnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu, u meta mmur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex naħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U triq għal post fejn sejjer tafuha. Tumas qallu: mulej, aħna ma nafux fejn insejjer, kif nistgħu nafu triq? Wieġbu Ġesu: jienu triq, il-verità u l-ħajja, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll lill-missieri, min issa l-qudiem tarfuh, anzi diġà rajtuh. Qallu Filippu: mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb: ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix? Min ra lili ra lill-missier. Kif tgħidli urina l-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda l-missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien, u akbar minnhom qed jagħmel għax jiena sejjer għand il-missier. Il-kelma tal-mulej. Tajjeb li niftakru li dan il-kliem Ġesu qalu fil-mument għażiż aħna nafuh bħala l-mument tal-aħħar ċena, propju f'ħamis ix-xirka. Qiegħed flimkien mad-dixxipli tiegħu qegħdin jieklu l-aħħar ikla qabel jingħata f'idejn l-edewwa tiegħu biex jagħmlu bih li jridu. Imma dialogu imqanqal sabiħ kommoventi tal-mulej Ġesu ma' sħabu huwa wkoll okkażjoni fejn aħna nifhmu eżattament x'irid jgħidilna Ġesu fuq l-affarijiet li żjed eżies. Jaf li se jiġi tradut, anzi kien tradut diġà, jaf li
qed jistennieh destin kiefer u ikraħ meta jingħata f'idejna. Imma lil sħabu jgħidilhom tħallux qalbkom titħawwad. Emnu falla u emnu fija wkoll. Ħuti ejjew naħsbu ftit fil-mumenti f'ħajjitna meta jkollna bżonn nisimgħuha din il-kelma. Jiġi fuqna l-mart, nitilfu xi ħadd għażiż. Jiġi xi ħaġa li ma tkunx qed tistennija. Aħna għandna din l-espressjoni, toltok xi ħaġa bħal sajjetta fil-bnazzi. Fil-bnazzi ma tistennix is-sajjetti. Xi ħaġa li ma tistennijiex. U tisma' lil mulej jgħidlek tħallix qalbek titħawwad. Emmen falla. Emmen fija wkoll. Imbagħad jagħtina risposta għad-domanda li ħafna drabi titla fil-qalb tagħna meta jmut xi ħadd għażiż jew inkella naħsbu fl-aħħar vjaġġ tagħna. Aħna nippruvaw ngħidulu min jaf kemm il-darba smajtuni ngħid it-talba li nħobb ngħidlu meta trid inti imma minix maġġel. Imma maġġel u m'intix dak biljett one way. One way. Immorru u ma nerġgħux lura. U d-domanda tiġi imma dan it-taħbit kollu, dan is-sagrifiċċju kollu, niġi għal qudies, nipprova ngħix sura ta' nies. Għalfejn? Hemm xi ħaġa tistennini. Dan id-diskors tal-ġenna u l-infernu, l-purgatorju, l-ġudizzju, ma dan jagħmel sens. Ejjew nisemgħu il-kelma ta' Ġesu. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet. Aħna qabel konna ngħidu amajjar. L-amara mhux il-gradenza, fost fejn tagħmmar. Illum ma jtraġġuha postijiet. Li ma kienx hekk jgħidilna Ġesu, li ma kienx hekk. Kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu, ma kienx jgħidilna hekk. Imma meta mmur u nħejjilkom post, niġi biex noħodkom miegħi. Ejjew naħsbu ftit fuq dak l-aħħar moment li jiġi fuqna l-aħwa issa rridux u ma rridux u maġlin u mhux maġlin. Se jiġi fuqna isemmu l-kelma tal-irxoxt. Niġi biex noħodkom miegħi. Biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Kemm hi ħaġa sabiħa, kemm hu faraġġ kbir li aħna nifhmu il-punt tal-mewt u l-vjaġġ tal-eżiż tagħna li dejjem taqs minna qalbna, tbikkina, tbeżżana. Fid-dawl ta' dak li jgħidilna Ġesu illum. Niġi biex neħodkom miegħi. Biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Ma għalinna hemm ħafna postijiet, jiġifieri għandek post ibbukjat inti, issa inti tista' tgħidlu jiddispjaċini il-aqtali għal naħa l-oħra. Ma dak fidejk l-aħwa ta'. Jekk inti tażel it-triq tal-imħabba u tal-maħfra,
qiegħed fi żgur. Qiegħed fi żgur. Il-imħabba u l-maħfra. Il-maħfra hija wara kollox espressjoni tal-imħabba. Bat jgħidilna it-triq għall-post fejn sejjer ta' fuqha, it-triq issa sew. Qed jgħidilna li nafu kif immorru. U Tumas żbukkat, Tumas imma intelligenti ħafna, jaqbes għalina id-domanda tagħna tiegħi u tiegħek jagħmilha hu lil Ġesu. Ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Kif nistgħu nafu t-triq? Nixtieq niġi, imma x'għandi nagħmel? Kif naqtaw il-biljett? Isimgħu ir-risposta ta' Ġesu. Jiena t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Mela inti biex isserraħ rasek u allura tgħix kuntent. Ma titħawwadx. Ikkonċentra ħajtek, ruħek u qalbek f'Ġesu. Ejlu Ġesu, kun inti l-imħabba tiegħi ta' ħajti. Fil-proxmu tiegħi nara lilek. Fil-kelma tiegħek insib id-dawl tal-ħajja tiegħi. Inti triq. Imma fejn iridu mmorru? Ġesu. Kif iridu mmorru? Ġesu. X'se nsibu? Ġesu, imma di vera dan il-verità. Jiena t-triq, il-verità jew is-sewwa u l-ħajja. Jiena triq, il-verità u l-ħajja. Jiena Ġesu qed jgħid. Il-kelma Ġesu tal-isem għażiż. U allura t-triq, il-verità u l-ħajja tagħna la huma kodba, la huma liġijiet, huma persuna. Ġesu. Aħna l-aħwa l-insara m'għandniex veru għandna il-kelma tal-Alla, imma l-fidi tagħna hija f'Ġesu. F'Ġesu il-kelma ta' Alla magħmul bniedem. Aħna ma nemnux fi ktieb, aħna nemnu f'persuna. Imsallab u xuxtat. It-triq tagħna mhix xi pjan li nistgħu nagħmlu jew il-faħsa l-isqof kemm nagħmlu pjanijiet pastorali l-aħwa u nagħtuhom titli u naħlu karti. Imma triq fondamentali hija Ġesu. Dak li qed nagħmlu qed iwassalna għandu anke f'dak kollu li jsir fil-parroċċa. Din id-domanda rridu nagħmlu l-aħwa. Dak li qegħdin nagħmlu anke l-imħabba tagħna lejn Sittna Marija. Hawnhekk intom tqimuha ġustament taħt it-titlu sabiħ tal-Madonna tal-Karmlu. U qed nieħu pjaċir għandkom devozzjoni kbira lejn San George Preka li kien mitla ta' hawnhekk ukoll. U f'daw l-inħawi tal-Fleur-de-Lis li kien beda jiltaqa' ma' Eugenio Borg taħt xi ħarruba, intom ma tantx abbaqa' ħafna ħarrub irridu nammettu. Jaqraw il-Vanġelu ta' San Ġwan. Sakemm imbagħad xi ħadd għalaq lajja għax beda jarhom taħt il-ħarruba, m'hemmx fejn komplilkom, m'hemmx fejn komplilkom. U Don George għallu mela minflok il-ħarruba jisu post. U kien jiltaqa' miegħu ma' ġeġe ma' Eugenio Borg jispjegalu l-Vanġelu ta' San Ġwan. Għax kien l-ewwel dixxiplu tiegħu. Imma hawnhekk beda Don George f'daw l-inħawi tal-Fleur-de-Lis. U kif tafu ma' mitx il-bot minn hawn ukoll Santa Venera. Aħna nippreparaw għall-festa ta' San George Preka nitolbuh l-interċessjoni, bl-interċessjoni tiegħu li fakkarna f'espressjoni l-ewwel fit-tnejda tiegħu. Imbagħad f'talba tiegħu
u nieqaf hawnhekk. L-ewwel it-tnejda ta' Dun George qed ngħid hekk għaliex smajt ir-recordings kollha meta speċjalment kelli bżonn nistudja il-ħajja tiegħu, it-tagħlim tiegħu kien għad baqa' is-soċi kienu ħadu ftit rikord lejn l-aħħar ta' ħajtu. U kien ħobb jirrepeti, Dun George kien ħobb jirrepeti ħafna. Waħda mill-affarijiet li kien jirrepeti ħafna Dun George bimma bit-tnejda tisemgħu b'dik il-vuċi irqiqa hekk tajjat kważi, bl-Ingliż jgħidu a shrill voice. U kien jelmenta hekk għal ħafna nies Alla żero kbir. Għal ħafna nies Alla żero kbir. Isu ma jeżistix. Isek ma tix tagħti kont lil Alla fl-aħħar. Jew dak it-ticket għalkemm maqtuħ one way ma jeżistix. Dik hija tnejda ta' Dun George. Niftakruha it-tnejda tiegħu b'qalb maqsuma. Għal Alla l-ħafna nies żero kbir. Imbagħad it-talba tiegħu, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. U mhux hekk qed jgħidilna Ġesu meta Tumas qal ma kif se nagħmlu aħna rajt qedtilna li hemm il-postijiet u se tiġi, imma kif se nagħmlu? Jiena it-triq, il-verità u l-ħajja. U l-Filippu meta Filippu jgħidlu urina naqra l-missier dan Alla minnu dan li għalina ħafna drabi huwa żero kbir minnu. Ili daqshekk magħkom Filippu, ili daqshekk magħkom. Għadkom ma raftunix min jara lili jara l-missier. Din il-kelma ta' faraġ li jagħtina l-mulej llum. Mhix liġi, mhix kmand, hija isem Ġesu. Tħallux qalbkom titħawwad, emnu f'Alla, emnu fija wkoll, emnu f'Ġesu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jiġix. Mulej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natar waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewit għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bagħta taħt Ponzju Pilatu, miet u difnu, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mħazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-emin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa l-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mulej Ġesu inti triq li twassalna għand il-missier. Għatina l-umiltà li nilqgħu l-istedina tiegħek. Nitolbu. Ġesu inti il-verità li tmexxina lejn il-ġid. Għamel li aħna nażlu dejjem lilek fuq kull ħaġa oħra. Nitolbu. Mulej inti l-ħajja li biha ngħixu fik. Wassalna int għand il-missier. Nitolbu. Nitolbu ħafna bl-interċessjoni ta' San George Breka għal din il-parroċċa għalina l-koll biex Alla
ikun persuna mħabba fil-ħajja tagħna u qatt xi żero kbir. Nitolbu. Ejjew ngħidu flimkien it-talba għażiża għal San George Breka. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Ngħidu flimkien nerġgħu. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Bl-interċessjoni ta' Sitna Marija aħna u nibdew ix-xahar ta' Mejju nitolbuk mulej li tqanqal fina xewqa kbira għall-ġenna bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, inti ressaqtna lejk u tajtna sem minn natura tiegħek Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li jinta raftna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħakba ninxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-ħajt tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxeret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek kinnu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 li Alla tal-eżerċiti. Ismutu l-art fil-lija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-gloritas imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-gloritas. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam taqal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-fer il-ħawm tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-mewt. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naħduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħedna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San George Preka, l-Qaddisin Karmelitani kollha u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u rina nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit, jitqaddes ismek tiġi santnata. Ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna għal-ma naħfru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw idejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħi l-nubiet tad-dinja ħennani. Ħaruf talla li tneħi l-nubiet tad-dinja ħennani. Ħaruf talla li tneħi l-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieġi kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifhem.
Nitolbu. Iqaf bitjieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Huwa ta' pjaċir kbir għalija li inkun magħkom illum. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil Father Darin li qed jagħti s-servizz hawn nagħtuh ċabċipa ta' kbira. U nixtieq nirringrazzja wkoll lil patrijiet Karmelitani ta' dak kollu li jagħmlu ma' din il-parroċċja żgħira. ċabċipa wkoll lill-patrijiet Karmelitani. L-aħħar kelma tiegħek nieħdu ħsieb xulxin. Tajjeb, ngħiduha flimkien nieħdu ħsieb xulxin. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa tal-lum mill-parroċċa ta' Fleur-de-Lys. L-ewwel ġebla ta' din il-knisja dedikata lil Madonna tal-Karmnu tbierket fl-14 ta' Jannar 1945 u tlestiet fil-31 ta' Diċembru 1946. Il-ftuħ uffiċjali sar fl-ewwel ta' Jannar tal-1947 u fil-25 ta' Jannar tal-1975 Fleur-de-Lys saret parroċċa. F'Jannar li għadda, din il-Knisja u l-kumpless annes magħha għaddew mill-Provinċja Maltija tal-Ordni tal-Aħwa tal-Karmelu fidejn l-Arċidjoċesi ta' Malta għall-użu pastorali tal-istess parroċċa. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna dalwaqt se jkun għall-bejgħ. Min jixtieq jakkwista minn qabel dan il-ktieb bit-tagħlim tar-raj spiritwali tagħna u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.